F'Malta ser tirriloka l-kumpanija tal-blockchain Jovo li hija ġgant fil-qasam tan-netwerk tat-telefonija b'investiment ta' 20 miljun euro li fil-futur qrib mistenni li jkompli jiżdied. Din il-kumpanija ser twaqqaf il-kwartieri ġenerali tagħha hawn Malta u mistennija li għall-bidu tibda tħaddem 30 ruħ bl-eventwalità li jkun hemm aktar opportunitajiet ta' xogħol għal ħaddiema Maltin. Preżentament din il-kumpanija hija bbażata f'Londra, madankollu għażlet li tirriloka hawn Malta, pajjiż li joffri sens ta' ċertezza legali f'dan il-qasam. Xhieda ta' dan huwa l-qafas regolatorju f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' Digital Ledger Technology li ma' qafas huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fid-dinja li ser jirregola s-suq tal-muniti virtwali, l-innovazzjoni diġitali kif ukoll is-servizzi tat-teknoloġija innovattiva. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri esprima s-sodisfazzjon għal din l-aħbar u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaħdem sabiex jattira aktar kumpaniji ta' din ix-xorta li jażlu sabiex jinvestu jirrilokaw hawn Malta. Sa dan it-tant il-kap eżekuttiv kif ukoll kofundatur ta' Jovo Richard Skajfe qal li l-għażla waqgħet fuq Malta għal fatt li pajjiżna huwa minn ta' quddiem ned f'dan il-qasam li qed jevolvi u jikber. Mal-kumpanija Jovo li hija bbażata fuq it-teknoloġija tal-blockchain wieħed jista' jirċievi kif ukoll jixtri servizzi permezz tal-muniti diġitali li huma l-cryptocurrencies. Preżentament din il-kumpanija ġiganteska fil-qasam tan-netwerk tat-telefonija taħdem fil-qrib ma' msieħba oħra fil-qasam tat-telefonija ċellulari minn madwar 130 pajjiż. Madankollu fix-xhur li ġejjin, il-kollaborazzjoni tagħha ma' stati oħra mistennija li tkompli tikber għal total ta' 200.